Nixfa sħana u temperaturi rekord. Il-temperatura tilħaq l-40 grad Celsius u fil-ħin tal-nofsinhar tinħass anki 42 grad. Il-temperaturi estremi fl-Ewropa qed ikomplu jaħkmu numru ta' pajjiżi bit-temperaturi għoljin jilħqu wkoll il-pajjiżna, tant li d-Direttorat tas-Saħħa qed jibgħat ukoll avviżi sabiex wieħed jevita li jkun barra mill-11 ta' filgħodu sal-4 ta' wara nofsinhar, speċjalment dawk vulnerabbli. Fil-jiem li ġejjin it-temperaturi fil-Gżejjer Maltin ser ikomplu jaqbżu l-40 grad Celsius fl-isfond ta' mewġa ta' sħana li qed jesperjenza n-nofsinhar tal-Ewropa. Fil-fatt skont it-tbassir tal-Uffiċċju Meteoroloġiku fil-jiem li ġejjin l temperatura kapaċi anki tilħaq 42 gradi Celsius fid-Dell, bit-temperatura tinħass iktar fix-xemx anke meta wieħed jikkunsidra elementi oħra bħar-riħ u l-umdità. It-temp xemx u sħun ta' bħalissa qed ikun rifless ukoll fl-indiċi tar-raġġi UV li attwalment qed ikejjel 11 iżda matul il-jiem kapaċi jlaħaq 12. Intant fil-jiem sajfin xiren ta' nies qed ikomplu jinvadu l-bajjiet Maltin sabiex f'nofs din il-mewġa ta' sħana ikunu jistgħu jifriskaw fil-baħar l-imma baħar però wkoll laħaq temperaturi għoljin tant li ġiet irreġistrata temperatura ta' 28 gradi.